Kien f'Ottubru tas-sena li għaddiet li l-Gvern iddikjara li l-proġett Smart City waqa' lura għaliex baqgħet ma' Żarmaġ Pumping Station li kellha titneħħa minn Rikasli. Skont il-Ministru Austin Gatt, dan id-dewmien kien tort tal-MEPA. Jekk m'għandekx permess mill-MEPA ma tistax taġixxi, jekk taġixxi għamlulek stop notice u jwaqqgħu flek kollox. X'tagħmel biex toħroġ il-permess? Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenech kien qal il-permess tal-MEPA kien għadu ma natax għaliex ma kienx hemm ftehim dwar pipe illi kien hemm f'qiegħ il-baħar. Tajjeb ngħid illi jiena fl-opinjoni tiegħi l-ispiża biex naqalgħu dan l-outflow hija waħda mhux żgħira meta qed taħdem taħt il-baħar u jiena ma nistax nifhem x'se jirbaħ il-baħar billi tinqala di. Il-MEPA kienet ċaħdet li t-tort kien tagħha u qalet li l-applikazzjonijiet kollha ta' Smart City kienu proċessati skont iż-żmien miftiem. Skont il-kuntratt bejn il-Gvern u Smart City, l-impjant tad-dranaġġ f'Rikasli kellu jitwaqqaf f'Diċembru 2008 iżda x-xogħol beda biss issa 3 snin u nofs tard. Fl-aħħar sigħat deru ħaddiema tal-Gvern fuq is-sit iwettqu xogħol biex jiżżarma dan l-impjant. Id-dewmien biex il-Gvern iżomm kelmtu dwar dan l-impjant wassal biex skont il-Ministru Austin Gatt tintilef kull garanzija ta' impjiegi li kienet saret qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Issa m'hemm ebda obbligu ta' qas impjieg wieħed. Il-Gvern kien qal li Smart City kellu joħloq mal-5,700 impjieg. Fl-aħħar ġimgħat kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Ministru Austin Gatt qalu li s-suċċess ta' Smart City għandu jitkejjel mill-bini li jinsab tiela. Fil-jiem li għaddew f'intervista ma' gazzetta lokali, Fared Abdul Rahman, kap eżekuttiv ta' Smart City Malta, qal li huma ġew użati mill-Gvern.